waqqaf fi żmien l-Ingliżi. Dejjem bil-filosofija Ingliża ħanejdu hekk ta' citizens policing other citizens. Qatt ma kien il-klem il-ħtieġa illi l-korp ikun wieħed militari jew inkella jkun magħmul minn xi soldati. Jagħti servizz lin-nies. Jeżisti biss għaw Malta li għandna tant qases qegħdin tant viċin xulxin. Għandu storja twila b'episodji differenti. Il-nies kien ikun hemm min jirrispettak, u kien hemm min ma jogħġbux, qed tifhem. Fuq kollox għandu d-dover li jħares liċ-ċittadin, lill-proprjetà tiegħu u lill-istat li jgħix fih. Alla ħares ngħid ikollok sitwazzjoni fejn tirrenja l-liġi tal-ġungla. Kulħadd jagħmel li jrid, il-kbir jkolli żgħir, u hawn fejn iċ-ċittadin mal-mileta żmien ħass l-importanza li jkollu lil xi ħadd jiddefendi lilu, jiddefendi l-proprjetà tiegħu kif ukoll kif għedna l-istat tiegħu. U hawn fejn għall-ewwel darba ġie imwaqqaf il-pulizija. Il-korp tal-pulizija. Hawn il-kwartieri ġenerali tal-korp tal-pulizija fil-Furjana. Post li nafuh aħjar bħala d-depo. Dal-bini li ninsabu ġo fih bħalissa huwa d-depo tal-pulizija li jmur lura fl-1734. Infatti, dal-bini kien imbena mill-Gran Mastru Portugiż Manuele de Vilena. Il-Gran Mastru Vilena ma benix dan il-bini għal-pulizija. Hekk kien jintuża bħala istitut għal ġbejbiet mingħajr dar. F'dan il-bini nsibu sala mimlija tifkirit tal-imoddi. Hawnhekk ninsabu ġewwa l-Mużew tal-Pulizija. Hawnhekk l-affarijiet li hawn madwari jirrakkontaw l-istorja tal-Pulizija ta' Malta. Kull tifkir għandha l-istorja tagħha. Ma kollha f'daqqa jagħmlu parti minn storja ikbar. Storja li bdiet ħafna snin ilu. Din hija l-kopja awtentika tal-proklama li permezz tagħha Sir Thomas Maitland waqqaf il-Korp tal-Pulizija ta' Malta. Il-korp tal-pulizija kif nafuh illum twaqqaf fl-1814 b'seħħ mit-12 tal-Lulju u bi-proklama li kienet ħarġet ftit qabel intqal li id-diversi korpi tal-pulizija żgħar li kien hemm qabel għaliex f'Malta minn dejjem kien hawn xi mezz ta' bonordni, xi ħadd li jżomm il-bonordni, dana insibu anka minn żmien l-Arab. Il-proklama semmi wkoll li l-arrest ma kellux ikun ta' iktar minn jumejn, xi ħaġa li baqgħet sal-lum. Il-korp jitwaqqaf fi żmien l-Ingliżi u l-Ingliżi waqfu l-korp f'Malta qabel waqfuh f'pajjiżhom stess. Il-Pulizija Maltija twaqfet qabel il-Metropolitan Police, twaqfet qabel il-korp tal-Pulizija Ingliż, il-Pulizija Metropolitana ta' Londra. L-ewwel kmandant tal-korp kien il-Konti Kurunell Francesco Rivarola. Dak iż-żmien, min imexxi l-korp ma kienx ikollu karozza biex imur minn post tal-ieħor. Din hija karozzella kif kien juża l-ewwel kummissarju tal-Pulizija, il-Konti Kurunell Francesco Rivarola. U din il-uniformi li kien jilbes dan l-ewwel kmandant tal-korp. Ta' ma jfissirx iżda il-membri l-oħrajn tal-korp kellhom xi uniformi. L-ewwel membri tal-korp ma kellhomx uniformi, ma libsux uniformi, u waqas nafu kemm kienu fin-numru. Biss ma kienx numru kbir għaliex il-Pulizija kienet biss għall-Belt, għall-Belt Valletta u għall-Kottonera. Kienu jingħarfu bħala Pulizija għaliex kienu iġorru pistola u stallett.
barra mill-membri tal-korp, il-gvern autorizza li ċertu nies jgħinu lill-pulizija fir-rondi li kienu jsiru billej u fl-qasas biex ma jsirx is-serq. U b'hekk il-korp jisu kiber fin-numru. Ma' żmien bdew deħlin l-uniformijiet. Dan huwa l-aktar ritratt antik li juri uniformi ta' pulizija f'Malta. Ma' żmien daħlu l-uniformijiet u infetħu ħafna qasas. U dina xi kienet xi ħaġa pożittiva li sal 1842 f'Malta kienu diġà 45 qassa tal-pulizija. Jiġifieri kellek qassa fil-lokalitajiet kollha abitati. Dak iż-żmien il-korp kellu 208 pulizija imqasma fl-qasas. L-ogħla salarju kien ta' 450 lira f'sena għal spettur. Dak li llum insejħulu kummissarju. U l-inqas salarju kien ta' kunti stabbli f'Għawdex, 18 lira fis-sena. Kunti stabbli f'Malta kellu 2 liri aktar. 1885 ippubblikata l-ewwel ordinanza tal-pulizija. Fiha nsibu li kull pulizija irid iservi mill-inqas sentejn. U biex tinħareġ pensjoni, il-pulizija rid ikun ta' 30 sena servizz. Illum din tnaqset u l-pensjoni tingħata wara 25 sena. Fil-bidu, il-kmandant tal-korp ma kienx jissejjaħ kummissarju. Qabel kien hemm gradi oħra illi kienu jirrelataw għal kap tal-pulizija fosthom inspector general jew inkella maġistrat jew inkella titoli oħra. Din il-lista ta' kull min mexxa l-korp tal-pulizija tul iż-żmien. Innutaw litri ESQ wara l-ismijiet ta' kummissarji li ma kinux militari. Aħna ħossuna gburin illi l-korp tal-pulizija u wieħed ċivili u mhuwiex militari u din l-gburija aħna nurruha ġifieri anki fis-sens ta' dawn it-tletitri il-kelma ESQ illi wieħed jara fil-lapida sewwa fejn din turi esklusivament illi l-kummissarju tal-pulizija mhuwiex wieħed militari imma huwa wieħed ċivili. Il-korp kellu mill-1814 ilgħu 31 kmandant għaliex kien hemm perjodu ta' sentejn fej kien hemm żewġ kummissarji jamministraw il-korp flimkien. Dana kien fit-tletinijiet meta kien hawn il-perjodu fej ġiet sospiża il-Kostituzzjoni u il-korp tal-pulizija ġie taħt il-kontroll tal-gvernatur. Kien hawn dak iż-żmien kien hawn ħafna taqlib politiku, ħafna meetings u ġi kummissarju mill-Ingilterra, ċertu Gustav Brander, u dan kellux jaqsam mal-xogħol ta' barra tal-korp, jiġifieri kien jieħu ħsieb dawn il-meetings pubbliċi. Fost dawn il-31 kummissarju kien hemm it-tajbin, kien hemm inqas tajbin u kien hemm kummissarji li ma kienux tajbin, pereżempju jissemma l-kummissarju Sedley, kummissarju Ingliż li kien midjun ma' ħafna mill-sidin ta' ħwienet tal-belt u Sedley għalkemm ma kienu ittieħdu l-ebda proċeduri kontri biss kien mitlub jirriżenja. Fost dawn il-31 kummissarju tal-pulizija kien hemm diversi barranin, uħut minnhom kienu jiġu b'kuntratt tal-3 snin, u fost dawn il-kummissarju kien hemm wieħed li ġi fl-1919, il-Kurunel Bamford, li kien għamel riforma kbira fil-korp tal-pulizija. Bamford kien wieħed mill-aħjar kummissarji li qatt issemmew. Bamford qatt ma libes l-uniformi ta' pulizija Maltija, dejjem baqa' bl-uniformi militari li kellu.
Ninqas wieħed li dam kummissarju kien Antonio Buzzottil, illi mitħessrem wara illi kien spettatur biex jara ħanejdu hekk tal-liq illi kienet isir fil-ħabs ta' Qordin. Ovvjament wara ra din ix-xena waħassu kommoss, ħassu ħażin dak il-ħin, tieħed l-isptar u miet ftit wara huwa dam inqas minn sena. Sissa skont ir-records li għandna l-iktar bliedem dam kummissarju kien il-kummissarju Vivien de Grey. Kellu periodu ta' madwar 15 sena bħala kap tal-korp tal-pulizija ta' Malta. Iżda dwar iż-żmien tal-kummissarju de Grey hemm ħafna xi ngħidu aktar il-qudiem. Fil-Mużew tal-Pulizija li nsibu fid-depo hemm parti dedikata lill-kriminalità f'Malta. Din is-sala hija l-Mużew tal-Kriminalità. Hawnhekk naraw diversi xeni mill-aktar delitti magħrufa li ġraw hawn Malta kif ukoll f'Għawdex. Fost id-delitti li hemm fil-mużew insibu dak magħruf bħala tal-għalliez. 1955, fid-9 ta' Marzu ta' dik is-sena, dejn it-torri tal-għalliez fis-Salina jinstab il-katavru ta' Tonino Aquilina, mitfun ġobir. Tonino jaħdem ma' kumpanija tal-qamħ. Xi imqabel kellu jmur jiddeposita aktar minn 15,000 lira fil-bank. Il-każ idum biex ikun solvut. Il-gvern ta' dak iż-żmien minn tof kien ers li kien hemm dal-każ li kien għadu mhux solvut sewwa illi xtaq iġib għajnuna mill-Ingilterra u għalhekk inġab dawn iż-żewġ pulizija minn Scotland Yard surġent u spettur u biex ikunu jistgħu jeżerċitaw il-funzjoni tagħhom hawn Malta li jarrestaw u jagħmlu searches l-surġent taħ grad ta' ta' spettur u għalhekk taħ il-ġurament għalih. L-ispettur ta' gratta supretendent, ovvjament din l-investigazzjoni kienet irnexxiet fil-pożittiv, il-murder ġie solvut. Bl-għajnuna ta' Scotland Yard, il-pulizija tressa impjegat tal-bank takkużah bis-serqa u bil-qtil ta' Tonino. L-impjegat tal-bank jinstab ħati u jindbat omru l-ħabs. Każ ieħor li għajjen ferment fil-pajjiż huwa relatat ma' serq. Ġara fl-imġar f'Malta. 24 ta' Mejju 1972, fi 8 ta' filgħodu. Erba persuni armati, wiċċhom mammat, jitlu fil-Barclays Bank tal-imġar biex jisirquh. U jirnexxilhom jisirqu somma kbira. Matul is-sera, wieħed mill-ħallinin jispara u joqtol lill-kaxxier, Joseph Spiteri, ġuvni ta' 16 sena miż-żejtun. Spiteri kien għadu kif daħal jaħdem il-bank. Il-pulizija ssib il-karozza użata fid-delitt maħruqa taħt ħajta s-sejjer. U ssib l-arma wkoll. Center is-serrat li qatel lil Joseph Spiteri. Erba' tirġiel jitresqu l-qorti mixlija bil-qtil u bis-serq u jgħaddu ġuri. L-erba' akkużati jieħdu bejn 8 u 9 snin ħabs kull wieħed. Anke delitt f'Għawdex insibu fil-Mużew tal-Kriminalità. 1989, fir-raħal kwit ta' Kerċem. Ċikku Sultana ta' 71 sena, jinqatel b'tiri ta' pistola u b'diversi daqqiet ta' mazza f'rasu, fonqu u f'wiċċu. Il-pulizija issib li qtil kien riżultat ta' tilwima bejn Ċikku u raġel ieħor. Tilwima li seħħet wara li wieħed nibex il-ieħor u nqabeż il-limitu. L-akkużat jitressaq il-qorti, jinstab ħati u jeħel 18 sena ħabs. Minħabba każi bħal dawn, fil-korp jinħass il-bżonn li titwaqqaf sezzjoni apposta biex tinvestiga l-każi kriminali. Is-CID. Iżda dan ma jfissirx li l-membri l-oħra tal-korp ma jinvestigawx. Huwa dmir u dover ta' kull uffiċjal tal-pulizija ta' kull membru tal-korp tal-pulizija li jekk jaf li sar reat għandu dmir u dover li jinvestigaħ. Ovvjament għandna taqsim speċjali kif qed tajjeb inti it-taqsima tal-kriminali tal-investigazzjonijiet kriminali li tkun speċifikament ix-xogħol tagħha investigazzjonijiet. Fl-1917 dak kien uffiċċju żgħir b'ispettur wieħed u biftit nies u mbagħad kien fl-1933 li kien ingħata spinta meta d-deputat kummissarju Joseph Aksisa kien ħa id-dipartiment f'idejh u kabbar n-numru ta' membri u bdew jieħdu fidejhom l-investigazzjonijiet kbar. Il-kummissarju John Rizzo ħadem snin twal fis-CID.
Jien kien hemm każi fejn għamilt xhur twal. Forsi torqod sa tgħid tliet sigħat biss kuljum. Qed ngħidulek da mingħajr ma taħdem għall-overtime, sempliċiment għax inti tħoss il-veru responsabilità li tgħin u tgħin bl-aħjar mod lill-vittma ta' dak id-delitt, ta' dak id-delitt li jkunu sofru. Mhux faċli meta tara familja mkisra quddiemek, mhux faċli li inti tifhem li inti għandek ir-responsabilità lil dik il-familja tipprova tippaċifika ftit. Il-feeling li tħoss huwa inspjegabbli. Maħtuħu xejn billi solvejt reat, ħlif soddisfazzjon. Jiena dan ikkomparah biex forsi wieħed jipprova jifhem ix-xogħol tal-NGO x'inhu huwa, x-xogħol tal-NGO mhux qed jitħallas, imma liħ soddisfazzjon li qed jagħti servizz. U jekk wieħed jara l-pulizija mill-lat professjonali, meta qed jagħti dawk is-sija twal mingħajr ħlas ukoll għandek element qawwi ta' NGO, raġuni warajha hija għax dan iħoss ġo fih li d-dmir u d-dover li jinvestiga u li jgħin u jagħti dak kollu li jista' jagħti biex jissolva dak ir-reat. Iżda CID mhux dejjem jirnexxi l-assolvi l-każi kollha. Iżda punt kbir, kbir ħafna, nista' ngħidlek li l-każ ma jingħalaqat, nibqgħu naħdmu fuqu, għandna każi jirriżultana li solvejni anke t-omiċidi, solvejnihom anke wara 20 sena, wara 22 sena. U din naħseb hija prova biżejjed li għandna każ ma nagħlqu qatt sakemm mhux solvut, sakemm ovvjament ma jkunx hemm l-element tal-preskrizzjoni. Preskrizzjoni nfisser iż-żmien li ttik il-liġi meta inti tista' tressaq dak ir-reat. Sakemm ma jkollikx kondizzjonijiet bħal dawn, il-każ jibqa' wieħed miftuħ u huwa dmir u dover tagħna tal-membri tal-korp tal-pulizija li nibqgħu ninvestigaw sakemm insibu l-ħati. Anke każ li mhux solvut insibu fil-Mużew tal-Kriminalità. Iżda dawn insegwu xogħol minnhom dalwaqt. Dalwaqt insegwu wkoll sem il-mara fil-korp tal-pulizija. U niltaqgħu ma' waħda mill-ewwel nisa fil-korp. Konna noħorġu speċi. Kulħadd ħares, kulħadd irid jikkummenta, kulħadd irid jattiegħu. Dalwaqt insegwu wkoll traċedja. Traċedja li ħasdet seba' ħajjiet. Fosthom ta' żewġ membri tal-korp tal-pulizija. Iżda qabel nifqu, ħarsu ftit lej dan ir-ritratt. Dan Anton Buttigieġ, l-aktar pulizija li l-ħaq kariga għolja fil-pajis. Fi żmien il-gwerra, Anton kien spettur tal-pulizija. Ma' żmien, Anton sar president ta' Malta. Qabel nifqu wkoll, ftit ilu semmejna lill-kummissarju Ingliż il-Kulunel Henry Bamford. Waħda mir-riformi li daħħal dan il-kummissarju fil-korp tal-pulizija, żgur li għandna ngawdu għasallu. Il-Lieutenant Colonel Bamford kien l-istess kummissarju li waqqaf il-banda tal-pulizija li għadha ma nasal. Il-banda tuħużem f'ħafna okkażjonijiet nazzjonali. U tuħużem regolari wkoll fil-Malta Military Tattoo. Fil-Military Tattoo il-banda ddoq anka mużika moderna. Il-banda ddoq ukoll fil-Police Day. Kull sena, fit-12 ta' Lulju, l-anniversarju ta' twaqqif tal-korp. Tkun ġurnata dedikata lill-korp tal-pulizija. Il-biografija tal-korp tal-pulizija tkompli dalwaqt. Sa 50 sena ilu, intu dieħel il-belt, ġo stradaljali kontara pulizija jmexxi traffiku. Nistix li dak iż-żmien Republic City kienet tkun miftuħa għat-traffiku. Allura dan qiegħed imexxi traffiku minn South Street u għal Republic Street illum insomma. Barra minn hekk kien hemm pulizija ieħor ħdej Savoy, kien hemm ieħor Santa Lucia ħdej tad-deb.
kien hemm ieħor il-palazz. Imma l-aktar post fejn kont issib pulizija kien strada stretta. Dħalt pulizija se jiena qed ngħidlek dejjem id-dar naqra xi ktieb u televixin, jien min madanx kien leħbieb. U meta ssibt ruħ il-belt, u sra stretta tara jiena hawnhekk issa jien laqas biss kont ngħaddi minn sra stretta għax kont niddejja. Ħaseb wara irid inkun xogħol hemmhekk. Ettar iġ mord namer fedġejt. Sada setta kien fija sabiħ, u li kreħ taħħa. Kien fija sabiħ, għax il-moviment ma jieqafxejn. Business għaddej, kol ħatt idawwar lira bħalli kieku xejn. Imma mbagħad, l-inċidenti kienu jinqalgħu. U ma kienx għad-delej illi ma jinqalgħu xi ħaġa xi ġlieda. Dan William Bonello, mas-servizzi Ingliżi u Amerikani li kienu jgħinu lill-pulizija fiż-żamma tal-ordni fi strada stretta. Hemm qatet toqgħod mis-setta ta' filgħaxija, sa s-setejta filgħodu ma tistax tiċċaqlaq. Tet toqgħod bil-wieqfa jiena u b'qorba pulizija u tet toqgħod tittella saqgħek waħda qasra tiġiġ u nislu ntella l-oħra. Alla konna ngħidu Ave Marija biex tinqala xi ġlieda. Ħalli mmorru sakemm immorru qed ma tafx. Sra stretta ta' kizmin kienet attiva ħafna, mimlija baħrini Ingliżi, Amerikani, baħrin kull baħri molaw ġifieri, tara minn kollox u ċajtiera, jiċċajtaw miegħek, jippruvaw iwqgħu ċajt minn għalihom. Il-pulizija assenjati fi strada stretta kienu jkunu magħżul. Daw kollha ġganti daw, daw ġifieri jekk qed daqqata pon fil-ħajt. Bil-garanzija li ċangun jieqelob. Ġifiri kedda għatabon. Dawn nista b'saħħa kbira ġifiri u ħadd ma kien jiċċajta magħhom. U għatem Ingliżi li għadhom jiġu għaw Malta u għadhom isammuhom. Għax they were gentlemen. Ikun fejn ikun biex jaqdi liċ-ċittadin il-korp jeħtieġ ikun qrib il-poplu. At the end aħna qegħdin hawn biex inservu lill-poplu. Servituri taċ-ċittadin. Is-servizz li nagħtu aħna nagħtuh liċ-ċittadin. Jekk wieħed jieħares dawra madwarna, għandna madwar 68 qassa tal-pulizija. Raġuni warajha Malta żgħira, ma naffordjawx mingħajr ċertu qases da żgur li naċċertaw. Imma tant il-poplu llum sar jemmen fil-pulizija, għandu fiduċja fil-pulizija, jrid lill-pulizija tkun parti mis-soċjetà tiegħu li għall-ħares ngħidlek ikollok tala qassa waħda x'tarhom complaints għaliex ħalaqtilna l-qassa. Għax jemnu fil-pulizija tal-komunità. Jiena para sorġent il-Furjana me 14-il sena. Ara konna fil-nis inside out, familji kollha, nidħol għandhom, jaqsmu esperjenzi miegħek, itolbu kpariri, wasak il-kappillan, l-avukat, il-social officer, jkun dik il-fiduċja. Jiena ġieli kont inkun f'xi attività pubblika u nara ġenituri bit-tfal tagħhom. Immur nkellimhom li ma nkunx naf minn huma dawn in-nies jew nara anzjani u jieħdu gost jitkellmu. Ħafna drabi ikollok bżonn għajnuna mill-pubbliku. Issa jekk il-pubbliku hu minnu qatt ma jarak, qatt ma tkellem miegħek, m'għandux dik il-fiduċja għamija li tiftaħ qalbek u ħajsir il-ġid. Is-soċjetà m'għandix tħares li bħala xi ħaġa jiena above the law. Jew xi ħaġa jiena ta' oppressjoni. Jiena għandha tħares li pereżempju lejja bħala individu lej sħab li aħna membri tal-pulizija bħala bniedem parti mis-soċjetà bħal law-abiding citizens, però li jiena mħallas u d-dover tiegħi huwa li nara li l-liġijiet jiġu osservati. Ġifieri naħseb jiena il-futur ta' pajjiż fejn titħol law enforcement li aħna nkunu partners ma' soċjetà ċivili. Lassa qiegħed hemmhekk bib miftuħa l-kulħadd. Ibda minn ħmerija jinnaf għandek rapport illi għandek karozza abbandonata wara l-bib tiegħek jew marlek l-ilma. Turist intilef jew minur intilef. U spiċċa f'każijiet iktar makabri jinnaf hold up, murder. Sandra Mamo hija l-ewwel mara li laħqet suppretendent. L-ogħla kariga fil-korp li laħqet mara sallu. Mara
tirrispondi il-telefon, telefon orderly, l-istess palma jamel raġel, il-mara li tagħmel foot patrol fuq il-beat, l-istess palma jamel raġel. Fil-korp tal-pulizija llum għandna l-fuq minn 300 mara. Nistgħu ngħidu li għandna ratio ta' 1:8 tal-kull tmien pulizija raġel insibu pulizija mara. Naħseb jiena il-fatt li raġel ġi affaċċjat b'mara wkoll diġà degradanti għalih. Pjuttost ma ngħidlekx hemm l-element tal-miskija li waffqitu mara li ġibditlu l-attenzjoni. Naturalment se jkun hemm dawk il-każijiet one-offs illi raġel jipprova jagħmel l-arja ma' mara. U x'jiġri meta pulizija mara toħroġ tqila? Tagħmel il-talba tagħha lill-uffiċjali tagħha sabiex tkompli x-xogħol normali tagħha, però naturalment tagħmel il-talba tagħha biex tilbes ma tilbis uniformi imma tilbes plain clothes. Is-Supretendent Mamu kienet ukoll l-ewwel parade commander femminili f'Malta. Jiġifieri mexxiet parata hi, parata mimlija rġiel. All-ewwel bżajt, però meta l-kummissarju insista. Jina baxxejt rasi. Hemmhekk juri biċċar il-marja kapaċi daqs raġel u li l-tmexxija tal-dirġenti tal-korp għandhom fiduċja fis-sess femminili. Iżda l-pulizija nisa ma kienux minn dejjem fil-korp. Għaw Malta ħanejdu hekk domna biex daħħalna l-pulizija nisa. Fl-Ingilterra daħlu ferm qabel, daħlu fl-20ijiet il-pulizija nisa, però Malta daħlu fl-1955. Salvina ġus kienet għada kun joma għattart, meta kienet fl-ewwel grupp ta' pulizija nisa li saru f'pajjiżna. L-ewwel nett jiena ġejja minn Għawdex. Kont għaddejja, kien hemm żewġ sinjuri fuq il-Petruna, għajat li r-raġel, għalli inti vera sejra Malta. Għalli kalla daqs dawk tfal ommok li lek rad żejda. L-ewwel ċumbata. In-nies ma sabuhiex faċli li jaċċettaw mara bħala pulizija. Lanqas in-nisa stess. Saqsejt li waqafna mara għadnilha sinjura. Sajt il-laħa, infa, nekem zamlek, jien xtrajtu, jien ħallastu, jien saniklu. Bat sejra, sejk, no cooperation at all. Umbat, kienem l-assisted commissioner kien attart, Edward attart, u għalina sanamlu bieċa xoħl, bispeċi kolkom kontakt ma' n-nisu, jidrawkom, tibdew, mid-depo, għal-ħabta ta' d-disa, toħorġu t-ni, tiġu l-assa tal-belt, ta' kizmin kienet puterjal, u ikolkom. Il-watches ma'kom, kollem xie erba pulizija, insomma fil-kantoniri la' ulem biex xaħat jiprovjati jikon fastidio xaħġa tkun on the safe side. Konna namlu għadi daqajinu uħra, uħra, insomma anyway. Ne, konna morru, għallura kurħat jieqa fuq il-banklina, jħares jisaddeja il-bara kbira. U bdejna n-għodu f-tit-tit, bdejna n-għodu. Kultant anka fil-depo stess kienu jħossu għom skomdi. Anka depo fil-bidu ma' konniġ daqs ikomdi, ifem, mux imħabba. L-attitudni ta' ċerta pulizija. Fil-fatt kienu superjuri kienu għamlunna mejda reserved fil-kantin, noqdu fuqha jkers taqx pulizija l'hemm. Kif ħedit, ma jistax. Dak iż-żmien il-pulizija nisa ma kinux meqjusa bħal irġiel. Ma kinniex promotions aħna. Aħna konna ġast ħanna hemm ten, mbagħad iżdiedu xi ħaġa oħra ktar il quddiem, però ma kinniex. Fil-fatt kienet ħarġaċċija allowance għall-pulizija u konna mlina ma tawniex. Kemm damet pulizija, Salvina ltaqat ma' diversi esperjenzi. Darba batuna beach duty, għax bdew jirrapportaw minn taslim, għal qed ikun hemm jew topless jew bil-bikini. Allura konna morna ma domniex ta' forsi morna tliet darbit kollox, għax kienet vera funny. Jekk mara tniżel iċ-ċinga tajtela biex ittellaħħa, allura konna niżgiċċaw minnhom naħarbu. Ħa nisqar ukoll inqerru ukoll, għax kienet vera funny hu. Fl-ajrupol Salvina kienet tagħmel tiftix fuq in-nisa. Qalulna biex infiċċula everywhere. Fil-fatt sibnila ban xara li kellha kaxxa ġewwa mimlija bil-minjaturi xejduna dawk isom gamew żgħir. Ġojelli ħajmi. Hawn naraw lil Salvina waqt aċċess wara delitt f'Bubaqra. Dak kien hemm ċertu raġel kien imur ribeħ il-ħalib kien taqattani wieħed minn daw ma jaħsibhomx naħseb jinġin. Mur bil-revolver fidu, dak iż-żmien kien jieħdu l-ħalib fil-wiklalen għaw xinu għaw ġokan sekk. U dak kien imur, insomma, bil-revolver jidħol l-ħalib nofsu ilma, kien kollhom jaċċettawlu. U di miskina kienet imsawta minnu, il-mara kienet tibża minnu wkoll. Fil-fatt kienet qiegħda tilma' mi tagħha b'oqra. U dak tela għalija,
armata s-soltu u kienem huwa għalla jenna mirilu. Ma t-semmix għax id-dere tali. U naturalment sparali. Minkejja li l-korp jagħmel minn kollox biex ikun qrib il-poplu, xorta jibqa' jkollu każi li ma jsibx tarf tagħhom. Każi mhux solvuti. Fil-Mużew tal-Kriminalità insibu każi minn dawn ukoll. 1966, id-data 16 ta' Ġunju. F'tal Balal, limiti tan-Naxxar, jinstab maħruq il-katavru ta' Paolo Tabone, negozjant ta' 35 sena mill-ħamrun. Mill-istħarriġ tal-Pulizija jirriżulta li Tabone kellu jiltaqa' ma' xi barranin fuq xi negozju u qatt ma reġa' lura d-dar. Iżda l-istħarriġ ma jwassal għall-ebda soluzzjoni. 1969, fi 8 ta' Marzu fil-Għodu, splużjoni qawwija teżżet ir-raħal ġdid u l-inħawi. Emmanuel Mikallef ta' 32 sena jinqatel permezz ta' bomba fil-karozza. Dan Leli Mikallef kienu jgħidulu l-ħawli jekk niftakar tajjeb. Kellu l-bindu bajr ipparkjat ta' qudiem il-bib. Ħareġ mar jistartja. Kif daħħal l-ignition key u jipprova jistartja, splodi. Fil-Mużew tal-Kriminalità hemm il-vettura li splodit f'dan id-delitt. Il-Pulizija tinvestiga jekk id-delitt kienx riżultat ta' argument li kien beda fl-Awstralja. Is-suspetti jkunu sodi. Iżda mhux biżejjed. U l-każ jibqa' mhux solvu. 26 ta' Ottubru 1995, kmieni wara nofsinhar f'ta' Sliema, Fatħi Xqaqi, mexxej tal-ġihad Iżlamiku li kien f'Malta b'isem Falz, jasal quddiem lukanda ewlenija. U jsib min jistenjeh fuq mutur. Minu jisparalu 5 tiri f'rasu, jiġbor l-iskrataġ u jaħrab. Il-mutur użat kien instab abbandunat u llum jinstab fil-mużew ukoll. Ma minkejja l-investigazzjoni jitkollha, il-każ jibqa' mhux solvut. Matul l-istorja tagħha, il-Pulizija dejjem fetħet taqsim ġodda. Bl-ewwel waħda dik tal-kavallerija fl-1860. Il-kavallerija kellha biss 6 membri. Kienet l-ewwel ħaġa mezz ta' trasport, kienu jindbatu anke messaġġi bejn l-ases qegħdin insemmu żmien fejn ma kien hemm l-ebda mezz ieħor ta' komunikazzjoni. Isimgħu din l-istorja li għandha x'taqsam mal-kavallerija. 1953. Ftit jim qabel l-inkoranazzjoni ta' Reġina Eliżabetta t-tieni. Kien qam ħanejdu hekk diżgwit bejn il-Gvern Malti ta' dak iż-żmien u il-Segretarju tal-Koloniji fis-sens illi Malta il-bandiera li kellha tiltella Westminster Palace kellha tkun dik koloniali ta' Malta, ġifieri l-bandiera blu u mbagħad fil-kantuniera jkollha l-Union Jack u ovvjament ikun hemm it-tarka ta' Malta fin-nofs. Il-Prim Ministru Borġo Oliviru, l-kap tal-Oppożizzjoni Mintov, jaqblu li jekk ma tintużax il-bandiera Maltija, Malta tibbojkottja ċ-ċeremonja. Reġina assigurat, fatfeċi kienet il-prinċipessa dak iż-żmien, kienet assigurat illi din l-affari kienet se titranġa. Tant kienet għall-qalba Malta, ħanejdu hekk il-prinċipessa Eliżabetta wkoll, li kienet talbet lill-Dr. Borġo Oliver, li kienet telefonata li kienet saret fil-għaxija, jekk għandu xi ħaġa oħra, huwa kien talab illi jakkumpanjawh fil-karozzella li kellha twassal mill-Buckingham Palace lill-Prim Ministru Malti sa ovvjament Westminster Cathedral kien illu jkun akkumpanjat minn uffiċjali tal-Mounted Section, ġifieri tal-Kavallerija. Il-kavallerija għadha tintuża sal-lum. Aħna żorna t-taqsima fil-Marsa. Hemmhekk segwejna żwiemel, jintramaw u jmorru għar-ronda tagħhom fit-toroq tal-Belt Valletta. Ma' żmien, il-mezzi ta' trasport blew jinbidlu. Kien hemm żmien meta l-Pulizija anke bir-roti kienet tinqeda. Fl-1927-28 twaqfet taqsima oħra. Kienet it-taqsima tat-traffiku
ħarsu lej dawn ir-ritratti. Dawn huma pulizija li kienu jikkontrollaw it-traffiku fil-blat tal-bajda u ħdejn il-bib tal-bombi. Hawn naraw li l-pulizija tal-muturi jmexxu l-pellegrinaġġ tal-Madonna tal-Grazzja lejn ħaż-żabbar. U jmexxu wkoll pellegrinaġġ bil-Madonna tas-Saħħa tar-Rabat. Illum it-taqsima tal-muturi naraw il-ħin kollu fit-toroq tagħna. Fil-fatt kuljum fil-għodu ikolli ċertu nisqegħdin fix point f'partijiet partikolari ta' Malta biex nosservaw dak li jkun biex ma jinkisru t-tliġijiet. Konna ħafna nies li jasmu li fuq red light. Tajjeb, nipprovaw kemm jista' jkun għalhekk il-pulizija tajdi traffic lights mhux qegħdin biex jikkontrollaw in-nies, jikkontrollaw it-traffiku li għaġej. Iva għalhekk qegħdin traffic lights, imma ħallu l-pulizija hemmhekk biex dak li jkun jipprova ma jabbużax. Għalkemm hemm il-law enforcement jil-ewwel ħaġa hemm hija l-edukazzjoni. Il-pulizija taħdem ukoll permess tal-vetturi tagħha. Dan hu l-van li kien iġorru l-priġunieri lejn il-qorti jew lejn il-ħabs. U din waħda mill-karozzi li kellu l-korp fi żmien il-gwerra. Illum il-mobile squad tal-pulizija naraw għal-ħin kollu fit-toroq tagħha. 1984. Il-pulizija tiġi bżonn mezz trasport fuq il-baħar. Tintuża petrol boat tal-Forzi Armati. Fl-inħawi ta' Kemmuna. Fuq dik il-petrol boat ikun hemm ħames soldati, membru tad-dejma u żewġ pulizija. Is-surġent Salvo Muscat. U l-kuntistabli Joseph Hare. Din mart is-surġent Muscat. Hija wkoll kienet fil-pulizija. Intqajtu ma' Salvo meta tħalt jien fil-pulizija. U dinhom il-kuntistabli Joseph Hare. Ta' 4 snin, 5 kien jgħid li I wanna be a policeman, ma. Ġitu l-ħajra li jibda l-courses tal-explosives u beda roundabout isu 1977. Marsiċċur l-Jugoslavia, jien espert tal-bombi. Meta kien ikun hemm xi bomba x'imkien, naturalment kien ikun minn tal-bidu li jkun fuqha. Ġieli kien hemm każi fejn kien jiddetektjhom ukoll. L-ewwel każ li kellu ma tantx kien pjaċevoli kien ta' tfajla Karen Grek. Dak kien l-ewwel każ li marfuq. Kien għall-qalbu qatt ma garger, qalba jqum billej, iċempluli u billej hija xaw bomba taraħ sejjer jilbes bard mhuwiex. 7 settembru 1984. Il-ġurnata hija l-ġimgħa. Ħareġ normali. Ħarġu jitqu t-nej li huma ġifieri, kellhom karattri veru ferriħin ħafna u maħbubin. Reġa ġi lura, ġi għara t-tifla, ħareġ daħal fil-karozza reġa ġi kienet ta' dari daw għajjima, ġifieri. Nesa għandu xali ta' xemx u reġa li daħal u ħadu. Ftiġranet qabel il-pulizija taqbad xinar illegali f'ħaż-żabbar. F'każi bħal dawn, in-nar illegali jintra mal-baħar. Qed insajrilhom kelli r-radjom ixawl u qalet għandna flashing news. Tista' taħseb qalbi ġamlet bum. Qalet petrol boat taret. Meta qalet bdejtu werza u ngħajjet u jgħidu li n-nies hemm mhux tiegħek u hemm mhux tiegħek tiegħi kien. Ftaħt ir-radio u nisma' dawn il-preċiżi kelmiet. Għadu kemm inġabru żewġ pulizija. Ittella żewġ pulizija mill-baħar. Dik kull maqbad. U Salva wieħed. Montezin Salva. Isir ilhom funeral statali. It-tifla kellha sena u 9 xhur. Kellu diadema biha t-tifla. Kienet kull isba' ħaġa li. Qasim fissirlek x'kien għalija t-tifel. U vera tlift ħajt. Biċċa laqsim fissirlek. Ħankun onesta. Meta jħabtuli għal biex nagħti flus għan-nar ma nagħtix. Ma nħoss li għandi nagħti. Toħx għalija nidajlhom. Forsi nagħmel dnub, ma nidajlhom għax huma qalbu li t-tifel.
illum f'xatt it-tiben hemm monument li jfakkar din il-ġrajja kera. Sa dan it-tant, tant snin wara, is-surġent Salvu Muscat isir nannu. Missja kollox, kollox, ma gawdija f'xej, nsena u disa xhur lara tagħmel preċett, lara tmur l-iskola, lara tagħmel griżma, lara tiggradwa, lara tiżewweġ lan. Jikellem miegħu, anke li tolbu xi ħaġa, ngħidlu ġew jaħsan din ir-raġel marit ma jiflaħx. Ġew għejna ħi m'għandna lil-ħadd, m'għandi lil-ħadd. Lilu ħaduli, ħadli kollox hu, m'għandix min jgħinni. Dejjem fil-periklu l-għan xurjat m'hemmx il-pulizija m'għandhomx. Il-korp tal-pulizija qatt m'għandux xi tip ta' insurance, però dejjem straħ fuq il-gvern u l-gvern ex grazzja dejjem ta' kumpens lill-membri tal-familja, però naħseb wieħed tajjeb ukoll wieħed jibda jaħseb kif jorganizza insurance għall-membri kollha tal-korp tal-pulizija. Dal-waqt inżuru kollezzjoni privata ta' uniformijiet u affarijiet tal-pulizija. U mhux biss tal-korp ta' Malta. Insegwu wkoll każ ta' pulizija maqtul fuq l-adba ta' daru stess. Iżda qabel nifhmu, ġien inzertajtu xi pulizija tas-Segway idur il-belt biex jaqdi lin-nies. Il-Kummissarju introduċa s-Segways. Infatti ntlaqgħu tajjeb mill-ċittadin in ġenerali għandna żewġ Segways, żewġ pulizija ġifieri kuljum. Għaddejjin għal per-komunità. Il-biografija tal-korp tal-pulizija tkompli dal-waqt. Din hija l-arma tal-korp tal-pulizija. Il-motto tal-korp hija Domine dirige nos li tfisser Alla jħarisna. Kull korp jew reġiment ikollu l-badge tiegħu. Għaw Malta, il-beġis bejwetu bieħor daħlu għall-1860. Aħna b'kollox kena xie 12 il-beġ differenti. Kena ħafna minnum kolla Victorian u kolla sbieħ ħafna. Kienet ħarġet waħda speċjali meta reġina Victoria kella dajmen Jubilee nalija fl-1896 li kienet beġ veru bellezza. Kolla bitzillajsa fuq, ecc. Il-biċabira il-beġis kolla kienu bis-salib ta' Malta. Imma mbagħad meta miedet ir-Reġina Victoria fin-1901 imbidlet il-beġ u ġiet naħseb jien bliżjed beġ kera li qatt kellu l-korp. Din hija kienet forma ta' shield u jseħulha bħala shield u damet minn 1901 s-1924. Wara din, wara 1901, ġi ħarġet beċ li damet naħseb liżet waħda li damet id-induża din damet minn 1924 sa 1989, ġifieri għandek naqra mhux ħażin. Din kienet dejjem is-salib ta' Malta, ċonturin u xil fin-nofs u Malta Police u fuq Kuruna, Kuruna tar-re. Din beqgħet tintuża sa 1964 meta sirna indipendenti. Ħasra li kienet saret li daw meta sirna indipendenti qabdu daw il-beġisu għatawlhom il-Kuruna. Li daw speċi inti għandek bniedem u għatajtlu rasu. Raġi nofs beġ, ma beqgħetx beġ kif essaċ twildet. Ma żmien il-beġis inbidlu, bħalma nbidlet l-uniformi. Diġa semmejna li din kienet l-ewwel uniformi tal-pulizija f'Malta. Aħna qatt ma kellna uniformi tagħna s-saċ. Aħna dejjem kellna uniformi koloniali. Aħna konna kolonja Ingliża u l-uniformijiet li kellna kienu kollha kopja tal-Ingliżi. Dawk bil-blon magħluq li kienu jissejħu il-Chinese collar, dawk dawmu sal-late 50s. Ġilu l-uniformi tant kienet viċin dik l-Ingliża li ma kienix tajba l-klima ta' Malta. Għamilna żmien fin-1920s konna wkoll nilbsu elmu Ingliż eżatt bħata City of London u kellna wkoll il-Grey Coat li dan kien coat tqil ħafna u ma tantx kien popolari għaw Malta għax kien tqil ħafna.
Wara snin 50, l-uniformi ġiet bilon miftuħ. U beda jkun hemm żewġ uniformijiet, għas-sajf u għax-xitwa. Kull pajjiż li kien kolonja Ingliża, Hong Kong, ġifieri Ceylon, kollha kellhom kważi uniformijiet bħal tagħna, ċipru, l-istess ġifieri, kważi l-istess kaki u viċċitwa iswed. Anzi, il-materjal kien sarġla, kien iżjed oħxon. L-eks membru tal-korp tal-Pulizija Joseph Borda għandu wirja ta' uniformijiet u affarijiet relatati mal-Pulizija. Anke ta' Pulizija mhux Maltin. Forsi ħallet ħabbija. Jiena qabel ma nsiefer dawnet nagħmel kuntatt ma' għaxin parti li jiena kollettur, jiena għandi korrespondenza ma' pulizija oħra worldwide fid-dinja kollha. Mela jien jekk sejjer il-Greċja ħanara ma' min għandi korrespondenza hemmhekk. Nell-usma jiena ġej hemmhekk fit-talwiet tal-ġurnata nistgħu nintaqgħu li b'ċabiru jkun bħal ġifieri kollettur, ġifieri nintaqgħu. Mbagħad jiena immur nara l-kollezzjoni tiegħu, pereżempju, joħodni jew il-headquarters idawarni ġifieri jiena kull meta insifer l-ewwel li nfittex dawn l-affarijiet. Din il-kollezzjoni nsibu 100 uniformi u 700 beritta differenti. Ħasra li xi membri tal-korp ħallew ħajjithom bl-uniformi għax inqatlu. Mark Farrugia minn ħal Tarxin kien wieħed minnhom. Kellu kalattru ferriħa ħafna kien, dejjem bit bismiha fuq fommu hekk, laqgħat ma kien ikollu n-nervi, xejn dejjem ferħan kien. Qalli ma jieħ nidħol l-pulizija, qedtlu għamel inti Marku jiena. Għetlu taf li t-tistuġi, għalli jivor rajtu, mar depaw ġa l-application u ekku, u applika batu għalliħu. U għamil il-kors kien ta' bej 4 u 5 months kien il-kors dik il-ħabta u, so kima kienx twilda skema din jamlu hillum. U għamil il-kors għadda u, daħalu. Passa tempi kellu il-festa tal-Lunzjata daħal Tarxin u l-futbol il-Juventus kienu l-mimmetajneħ kien għalli ma meta kien ħajlabu kien sej Murjalom ma miskien ma laħaqx Murjalom u l-Lunzjata ħafna kienu ħobba dejjem il-Knisa kien ikun dejjem fej kont Mark il-Knisa kien jiġi 1999 Mark Farrugia għandu 24 sena ilu biss 4 snin pulizija 20 ta' Marzu fil-5 nesin kwart ta' filgħodu. Stembaħt u għek għet naħseb jina dal-waqt jiġi Mark, kontum għajma dak il-ħin u għek u ġifiri kien s-sibtu. Fil-pront kienu ċaħamta nesin kwartu nisma sparatura kbira. Bat jina zomma u raġa għomna nġu mis-sodda u mum għara l-bib nisma jtu jajt għajma ma. Bat zomma taf jinti konfendejna sakem simna ċavetta biex taħna l-bib u għekku. U kif taħna l-bib nsibu il-Marku minn xhur malar kien. Fatti biċ-ċavetta bil-beritta malar bil-mowbaj malar tuġi fi kien se jiftaħ il-bib eżatt iru, kien iżgħib bil-karozza. U ġo fih kellu 19 il-bullets fih. U waħda mal-bib. Shotgun kienu l-inferex infatti għax marlu fil-pulmun u fil-qalbu bekk ġifieri li mietu. Indunajtu l-tifel mejjet jiena għax infatti bdejt ngħajjet, qatlu l-tifel, qatlu l-tifel. Kellu funeral statali hu, għassa l-President dik il-ħabta kien Ugo Mifsud Bonnici u hekk u l-Knisa ta' ħal Tarxin kienet mimlija naħseb qas fil-festa ma kienet tkun mimlija daqshekk bin-nies li kien hemm. Għalhekk jiġifieri ddispjaċejna għax ġralu li ġralu għax jiena Mark. Kien hekk kont nispaxxa kont nara b'dik l-uniformi. Kien vera kien ikun gustuż biha, jekk ikun smart u hekk. Infatti bdejt ngħid x'għamel Mark, x'għamel Marku. Fatt qaluli Mark m'għamel xejn, għamel dmigru dak li għamel Mark dmigru biss għamel. Fuq għalhekk kien qatel għax għamel dmigru dik. Membru ieħor tal-Pulizija jitressaq il-qorti. U jinstab ħati. Il-kuntistab li Mark Farrugia sar lu bust. Fiġnin fħal Tarxin. Busti jfakkarna li s-servizz tal-komunità ma fihx limiti. Il-ġimgħa d-dieħla nsegwu delitti ieħor fuq membru tal-korp. Membru li kien għassa ma' bank.
inżuru wkoll l-Akkademja tal-Pulizija. U ninżlu fix-shelter li hemm taħt id-depo. Insegwu l-konflitt bejn il-Kummissarju De Grey u l-Prim Ministru Mintoff. Konflitt li wassar għal 4 snin bla Kostituzzjoni. 4 snin bla Gvern. Dan u aktar insegwuh il-ġimgħa d-dieħla, meta tkompli l-biografija tal-korp tal-Pulizija.